Dan Craig. Ħajala 3 snin. Ta' sentejn isibulu kanċer. Twilet mingħajr xejn u f'daqqa waħda spiċċa ġo sodda u xieħu trattament. Craig jagħmel 4 xhur sħaħ l-isptar. Bil-ħeġġa biex immorru l-isptar laqas konna nistgħu ġifieri nġerħu għal ħaġa. Jieħu gost għax ħajmur l-isptar. Għax hemmhekk kien isib ħafna ma' min jilab. U aħna isna sejrin għal-forka. Però għal-grazzja t'Alla. Millum il-ġurnata reġa' ġilura kif kien. Is-sena l-oħra, waqt li kienet qed tara xarabank ta' Puttinu, Jena u r-raġel qegħdin naraw ġifieri programmi u qegħdin nagħtu tfal għax qegħdin nitħassru tfal tal-kanser u tfal it-tifel tagħna qiegħed f'nofs nara television diġà bil-kanser u aħna għadna ma nafux. Meta nagħnqu għad nisallum ngħid grazzi mulej li żammejtu magħna dan it-tifel kull darba li nagħnqu b'qajtek. bit-telefonata tiegħek qed tkompli tgħin lil Craig u lil tfal oħra bħalu. Thank you.